تكلمنا اليوم تسكيك تكوني Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba l-ewwel nett inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija, ejjew fi skiet ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Toni u Giuseppe u l-membri kollha mejtejn tal-familja Ċini. Nitolbu. U Alla, Inti tajtna l-fidwa u għamiltna wlied adottivi tiegħek, ħares bit-tieba lejn l-wlied eżistijek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu, b'ordni ta' Alla is-Salvatur tagħna u ta' Kristu Ġesu it-tama tagħna. Lil Timotju, ibni tas-sew fil-fidi. Grazzja ħniena u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Nizzaħħar lil Kristu Ġesu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlu li kienet tistħoq lil fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kont daj, persekutur u żablieħi tiegħu. Iżda sibt il-ħniena għax dak li għamiltu bla ma kont naf, billi kont għadni bla fidi. Anzi, lili l-grazzja ta' Sidna kienet mogħtija bil-kotra, flimkien mal-fidi u mal-imħabba li hi fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-Mulej. Mulej inti jissem tal-wirt tiegħi, Mulej inti jissem tal-wirt tiegħi. Ħarisni u Alla għax fik jien nistken, jienet lil-Mulej int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti sem tal-wirt u r-ris tiegħi. Imbirek lil-Mulej li tani il-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni, nżomm il-Mulej dejjem qudiemi għax bih flaminti qatt ma nitħarrek. Mulej inti sem tal-wirt tiegħi. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem flamintek. Mulej inti jissem tal-wirt tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek Mulej hi il-verità, qaddisna permezz tal-verità. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola lid-dixxiepli tiegħu. Jista' għama imexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxieplu mhuwiex aqwa milli mgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħalli mgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħok u ma tarax it-travu li għandek f'għajnejk int? Kif tista' tgħidlu lil ħuk, ħej, ejja nneħħilek it-tibna li għandek f'għajnejk, meta m'intix tara t-travu li għandek f'għajnejk int? Jew iġbieħor, nneħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn ħuk. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb eżis ħuti taqblu miegħi li fis-soċjetà tagħna ħafna drabi nkunu ħfief wisq biex niġġudikaw lil xulxin u biex nikkundannaw lil xulxin. Kemm huma f'posthom il-kelmiet ta' Ġesu llum eżis ħuti. Jista' ma jmexxi l-għama. Ħafna drabi eżis ħuti il-ġudizzji tagħna ikunu immotivati ħafna drabi minn iktar egoiżmu milli x-xewqa tagħna li ngħinu l-persuna l-oħra tikber. U meta ngħaddu ġudizzju fuq xulxejn inkunu nagħmlu ħsara żgur lill-persuna l-oħra. Però nkunu nagħmlu ħsara ikbar lilna nfusna eżis ħuti. Għaliex min jiġġudika lil ħaddieħor fl-istess ħin qiegħed jikkundanna lilu nnifsu min hu perfett quddiem Alla. U Ġesu jgħidilna ċaru tont, għaliex tara t-travu l-hemm f'għajnħok, il-tibna l-hemm f'għajnħok u tinsa t-travu l għandek f'għajnejk int. Eżis ħutiew nitolbuh bil-qalb tal-il-mulej illum jagħtina dil-grazzja li meta nkunu tentati biex niġġudikaw, biex nippuntaw subajna, niftakru li anki aħna għandna d-difetti tagħna u n-nuqqasijiet tagħna u ma nieħdux gost min jaqgħod isemmilna jew ixerret id-difetti tagħna. Ejjew nagħmlu l-istess ħaġa aħna. Nibdew minna nfusna jekk iridu naraw l-affarijiet ikunu aħjar, nibdew minna nfusna stess. Dan ifisser li wieħed m'għandu qatt jikkoreġi lill-oħrajn. Eżis ħuti il-mulej mhux hekk qed jgħidilna ta'. Xi drabi jista' wieħed ikollu d-dover li jikkoreġi ġenituri l-tfal, miż-żewġejn lil xulxejn, teacher lill-istudenti. Però meta nikkoreġu hemm bżonn nagħmlu dan b'attenzjoni sħiħa u mingħajr għaġla. L-ewwel qabel kollox, il-persuna lil min sa nikkoreġu tkun konvinta li aħna nħobbuha u dak li qegħdin nagħmlu maħniex nagħmluh biex inweġġewha, imma x'nixtiequla l-ġejt. Jekk ma jkunx ċar dan, ikun kollu ħela ta' żmien il-korrezzjonijiet tagħna eżis ħuti. Mela l-ewwel nett il-persuna tkun konvinta li nħobbu għat-tieni, korrezzjoni qatt m'għandha ssir fir-rabja. Fil-familji tagħna ħafna drabi aħna ħfief wisq biex ngħaddu kummenti lil xulxejn kultant goffi u li jiservu iktar biex iweġġgħu milli biex jirranġaw l-affarijiet. Eżis ħuti min ta' bilħaq jixtieq il-ġid tal-proxmu tiegħu. Meta jara xi ħaġa li forsi jaħseb li missew, irid ikun kapaċi jistenna l-mument adattat biex jikkoreġi. Jistenna mument ta' kalma. Jistenna mument li fih u l-persuna l-oħra ikunu iktar disposti. U x'hekk il-persuna l-oħra li tisma' u li jitkellem b'imħabba, b'rispett,
lejn il-persuna l-oħra. Inkellek ma noqogħdux attenti għal dan iż-isħuti, aħjar ma nitkellmu xejn għax nagħmlu ħafna iżjed ħsara milli ġejt. Ejjew nitolbuh il-mulej illum jagħtina grazzja nitalmu l-arti delikata ta' kif ngħinu lil xulxin nikbru fil-ħajja tagħna ta' kuljum. L-ewwel qabel kollox iridu nitolbu għal persuna li nkunu sa nikkoreġu, nitolbu ħafna għalija, u t-tieni nitolbu l-mulej jagħtina mħabba lejja biex dak li se nagħmlu nagħmluh b'imħabba, mhux b'suppervja jew għax naħsbu li aħna aħjar minn ħadd ieħor. Kjoġobkom mu bil-wieqfa. Fil-pjan tiegħu ta' salvazzjoni Alla tagħna lill-Ibnu Ġesu bħala Mgħallem perfett u raj tajjeb tagħna. Nitolbu għalhekk u ngħidu mexxi l-poplu tiegħek mulej, mexxi l-poplu tiegħek mulej. Sabiex il-fedeltà għall-Evanġelju tkun lajn li tisqi kull azzjoni fil-Knisja, nitolbu mexxi il-poplu tiegħek mulej. Sabiex il-mexxejja kulturali u spiritwali ta' żmienna ipoġġu lilhom infushom għal qadi tal-verità, nitolbu mexxi il-poplu tiegħek mulej. Sabiex fejn ma saritx ġustizzja din issir fis-sewwa u fl-imħabba, nitolbu mexxi il-poplu tiegħek mulej. Sabiex aħna l-koll nitalmu nġibu ruħna bħal Ġesu li hu ta' qalb ħelwa umli, nitolbu mexxi il-poplu tiegħek mulej. Nitolbu l-mulej jagħtina id-don tal-korrezzjoni fraterna, l-ewwel qabel kollox li naċċettaw il-korrezzjoni tal-oħrajn meta tkun taġita għalina, u li nitolbu l-mulejjen ħalli fuq kollox nikbru dejjem fl-imħabba lejn xulxejn. Nitolbu mexxi il-poplu tiegħek mulej. Nitolbu għall-anzjani, għall-morda, għal persuni b'diżabilità daw kollha li qed isegwuna permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għal daw kollha li bħalissa għal xi raġuni jew oħra għandhom bżonn tat-talb tagħna. Hawnhekk minn dan is-santwarju għażiż tagħna ejjew nresqu t-talb tagħna u ta' ħafna oħrajn lil Alla minn idejn Marija. Nofru t-talba tagħna fi skiet. U Alla li bat lill-ibnek biex idawwal id-dinja għejn lill-poplu Nisrani sabiex jgħix il-kelma tiegħek tas-sewwa u jimxi warajk fi triq li twassal għandek fejn inti qed tgħix wis-Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li hu niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dnub tiegħek lili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek
Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudejn ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddejs bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l fuq, niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisejn tiegħek kollha infaħruk u intennulek bl-għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, nbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Toni u Giuseppe u l-membri kollha mejtin tal-familja Ċini. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giuseppe, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritend kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna n-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex f'tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna, niser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Illum il-ġimgħa eżis ħutejjew insellmu lil Ġesu msallab għalina li San George Preka sew ħafna kien isejjaħlu l-ktieb il-kbejr. Ejjew insellmu lil Ġesu billi ngħidu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu. Mulej inti titma' lil-uljiedek u tgħajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażejs aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ejja ngħidu flimkien 3 Ave Marijiet f'ġieħed 3 ijiem li ġisem Tomna Marija dan fil-qabar nofruhom għalina dawk kollha li qed isegwu lill-quddiesa permezz ta' mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Kuljum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna ta' pinu, tagħna l-Maltin, hawn f'darek ġejna aħna għax inti